Il-Gvern ħabbar skema li se tfisser li l-plastik mormi fil-baħar se jkun jista' jinbidel fi flus. Is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri spjega kif b'dan il-proġett pilota is-sajjieda ta' tkarkir se jibdew jingħataw kumpens għal plastik li jaqbdu ma' xbieki tas-sajd tagħhom. Camilleri qal li bħalissa hemm 9 sajjieda f'dan il-proġett pilota. Dawn se jkunu qed jitħallsu skont il-pis ta' plastik li jkun ġabar u daħħal lura lejn il-port. Hija biex ngħidu hekk l-ewwel skema ta' din ix-xorta fejn se nkunu qegħdin ninvolvu lid-dajes ta' tkarkir dawn waqt li jkunu qegħdin jistadu b'mod ovvju bix-xibka tagħhom ġieli jiġbru ammont ta' plastics. Sallum il-ġurnata dal-plastics ma kienx jinġabar iddaħħal il-port, illum qed nagħtu inċentiv fiskali lil dawn is-sajjieda ħalli l-plastics li jaqbdu fix-xbieki tagħhom idaħħulhom il-port u dal-plastik ikun jista' jiġi irċiklat. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera qal li din mhix l-unika inizjattiva li ħall-Gvern favur l-ambjent marittimu u spjega kif ftit ta' xurilu ħaseb sabiex jinbidel il-mod ta' kif jinqabdu l-lampuki. Il-prassi ta' bħalissa hija li jintuża xlif tan-najlon u la darba jalaq l-istaġun l-istess xlif jispiċċa abbandunat u mormi f'qiegħ il-baħar. Minħabba fekk, il-Gvern qed jistudja jekk in-najlon jistax jinbidel ma' wieħed li huwa biodegradabbli iżda li huwa kapaċi jservi għal tul l-istaġun kollu. Qabel is-sajf jiena tajt direzzjoni lid-Dipartiment biex jeżaminaw jekk aħna nbidlu l-użu tal-plastik nużaw flok nylon nużaw materjal biodegradabbli jiżomx għall-istaġun kollu tal-lampuki. U qed nagħmlu dawn it-testijiet u jidher li jekk nużaw materjal biodegradabbli l-istess effett se jkun hemm. Għalhekk il-Ministru ma eskludiex li fis-snin li ġejjin is-sajd għall-lampuki jista' jkun aktar sostenibbli u nadif għall-ambjent. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.